Jidher li l-Ministru Owen Bonnici qed jindaħal fl-operat ta' diversi entitajiet li jaqgħu taħt ir-responsabilità tiegħu fosthom is-settur tal-kultura. Dan hekk kif numru ta' każijiet hemm nies qed jintlaqtu minn din l-imġiba li huma mlaħqin fis-segretarjat u l-Ministeri tiegħu fosthom is-Segretarju Permanenti Joyce Dimek li qed jaħbu informazzjoni importanti u delikata u skandaluża minn nies appuntati minn Owen Bonnici stess. Dan l-aġir qed iwassal għal ħafna rabja anke f'nies imlaħqin sew fil-kultura li appunta Owen Bonnici stess. Intħili fejn jidħlu tenders impjieg ta' nies mhux kwalifikati u li ġejjin mid-distrett tal-Ministru. Jirriżulta li s-Segretarju Permanenti Joyce Dimek qed tgħid lill-Ministru biex ikun jista' jgħawweġ mar-regoli u jimpjega nies u jalloka fondi biex jagħti lil banet tad-distrett tiegħu. Dan qed iwassal biex diversi entitajiet qed jispiċċaw jikrollaw. Eżemplu ċar l-Orkestra Filarmonika ta' Malta fejn qed jinħass kollass totali. Ta' min wieħed isemmi li Owen Bonnici ħadem qatih kontra Robert Abela u kien lejali ħafna għall-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Kien il-Ministru tal-Ġustizzja meta l-ġustizzja fil-pajjiż ikkrollat. L-istess se jibqa' nfakkar li meta kien Ministru tal-Kultura, is-settur tal-Kultura ikkrolla u missilqih. Artisti li tkellmu dwar dan mal-Gazzetta tal-Mument ikkummentaw li Owen Bonnici għandu l-unur jgħid li hu se jkun il-kaġun li l-arti u kultura u diversi entitajiet li jaqgħu taħtu immorru l-baħar b'dan l-aġir irresponsabbli. Kelma fuq fom ħafna artisti mill-industra li tamaw li l-Prim Ministru huwa konxu b'dak li huwa għaddej u mal-ewwel ċans itajjer lill-Ministru Owen Bonnici biex is-settur tal-kultura jerġa' jibda jieħu r-ruħ.